سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Ave Sister Teresa Camilleri Agostinjana. Insellimlek u nilqek għall-aħħar program tagħna f'din l-iskeda fejn iltqajna ma' Omna Marija u minna ħadna talim prezzjuż għal ħajjitna. Illum ukoll qed issemmija sa tkun fostna b'mod speċjali biex tatina l-aħħar twisijiet tagħha permezz tal-ktieb ta' Tonino Bello, Marija, Mara ta' żminijietna. Insejħu fostna it-Trinità Qaddisa bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-aħħar riflessjoni li se nagħmlu flimkien ma' din Omna Marija iġib l-isem Santa Marija sieħba fil-vjaġġ tagħna. Santa Marija, Om ħelwa u qawwija ngħidula, sieħba fil-vjaġġ tagħna fit-toroq tal-ħajja. Kull darba li nikkontemplaw il-ħwejjeġ kbar li jis-Setan jagħmel fik inħossu soba hekk sħiħa għat-tlajjar tagħna. Hekk li nħossu l-ħtieġa li nħaffu l-pass biex nimxu biswietek. Għalhekk ilqa' x-xewqa tagħna Marija li taqbdilna jdejna u ħaffef ir-ritmi tagħna aħna u nterqu xi ftit għajjiena. Bħala pellegrini aħna wkoll fil-fidi mhux biss infittxu l-wiċċ tal-mulej imma x'ħin nikkontemplawk Marija bħala ikona tal-għoża umana. Lejn dawk li huma fil-ħtieġa malajr naslu fil-belt u nwaslula l-istess frott ta' għena li jint darba ħadt lill-Eliżabetta imbeda. Santa Marija, Verġini ta' filgħodu, għatina l-ferħ biex nintebħu imqar jekk qalb il-ħafna ċpar taż-żernieq bit-tamiet tal-jum ġdid. Nebbaħna bi kliem ta' kuraġġ. Tħallix li leħenna jitrijat meta kontra tant kefrijiet u tant nubiet li qed ixejħu d-dinja nissugraw inħabbru li għad jaslu żminijiet aħjar. Tħallix Marija li fuq xuftejna in-niket għad jieħu post l-istaġib li l-qtieħ il-qalb jaħkem fuq il-bżulija, ix-xettiċiżmu jkeċċi il-ħeġġa u li it-toqol tal-imodi jżommna milli nemmnu fil-futur. Għenna nafdaw biktar kuraġġ fiż-żgħażagħ u ħarisna mit-tentazzjoni li nimmansawhom bil-makkekkerija tal-kliem battal ħalli jkollna l-għarfien li biss skont l-għażliet tagħna ta' awtentiċità u ta' koerenza huma jkunu lesti għal darb'oħra iħallu xi jsaħħarhom. Marija, kattar l-enerġija tagħna biex narfu ninvestuha fl-unika affari li għandha ġġib liħ fuq is-suq taċ-ċiviltà. Il-ħarsien tal-ġenerazzjoni ġodda
mill-ħażen atroċi li llum qed jaqta' n-nifs ta' din l-art. Għati lill-leħna tagħna Marija it-ton tal-Allelujja tal-għajt. Imla bil-ħolm ix-xtajta tar-realiżmu tagħna. Ħallina inxettlu utopji sħan li mixquq tagħhom id-demma t-tama fuq id-dinja. Għenna nifmu li iktar jiswa li nuru l-ġawar li jwarrat fuq il-frijaj billi nibku il-weraq li qed jaqa'. U ieġġu qalbna Marija iċ-ċertezza ta' min diġà qed jara x-xefaq fil-lvant jaqbad bl-ewwel raġġi. Inkomplu eżis semmija, ngħidula Santa Marija, Verġni ta' nofsinhar, sakkarna bid-dawl tiegħek. Qed nara wisq spiss li msiebaħ tagħna jintfew u l-ideoloġiji ta' qawwa jixxejnu u d-dellijiet tal-għabex jitwalu fuq il-modijiet dojuq tal-art biex ma nħossux in-nostalġija tax-xemx ta' nofsinhar. Aqlana mid-deżolazzjoni tat-telfien u nebbaħna bl-umiltà tat-tiftix. Isqi l-għaġġ tagħna Marija sfiq. Nerġgħu ngħidulek għax importanti di eżis semmija. Isqi l-għaġġ sfiq tagħna għall-grazzja mill-palma ta' jdejk. Reġġana Marija omna lura għall-fidi li jom moħra f'qajra u twajba bħalek li ġabitna fid-dinja għadditilna meta konna għadna tfal u li forsi darba bena tal-inqas parti minna bl-irħis għal pon miżerabbli tal-azz. Marija omna, int tal-laba tal-Ispiritu imla l-ġarar tagħna biż-żejt biex jaqbad quddiem Alla. Diġà ħraqna wisq minnu quddiem l-idoli tad-deżert. Għatina l-ħila li nintelqu b'mod tal-għaġeb f'idejn dan Ġesù. Taffi s-supervji karnali tagħna. Għamel li d-dawl tal-fidi imqar meta jieħu t-ton ta' kundanna profetika ma jagħmilniex arroganti jew preżuntużi, imma jagħtina lena tat-tolleranza u tal-komprensjoni fuq kollox, imma eħlisna mit-traċedja li jitwemmin tagħna falla jibqa' barrani għall-għażliet konkreti ta' kull mument, kemm dawk pubbliċi u kemm dawk privati. Jew jirriskja li ma jsir għaddem u laħam fuq l-artal tal-ħajja ta' kuljum. Santa Marija, Verġni ta' filgħaxija tas-sija li fiha nerġgħu lura d-dar u nduqu l-ferħ li nħossuna milquha minn xi ħadd u ngħixu lena li ma jitfissirx bil-kliem, li noqogħdu bil-qiegħda għall-ikla mal-oħrajn. Għatina d-don tal-komunjoni. Dan nitolbuhulek għall-Knisja tagħna li lanqas ma tidher barranija għal ħajriet tal-frammentazzjoni u tal-għeluq il-ġewwa mill-fruntieri immarkati
mid-delt tal-Kampnar. Nitolbuk għall-belt tagħna Marija li spiss l-ispirtu ta' qsim bejn parti u oħra ifaqqara tant għall-art ta' kontroversja li xi drabi donna saret art meta ħadd. Nitolbuk għall-familji tagħna biex id-dialogu l-imħabba misluba u r-rispett seren ta' dawk li jgħixu fl-istess dar jagħmluhom post ipprivileġġjat fejn il-persuni jikbru kristjanament u ċivilment. Nitolbuk għalina lkoll Marija biex bogħod mill-iskomuniki tal-egoiżmu u tal-iżolament nistgħu nagħżlu dejjem in-naħa tal-ħajja hemm fejn hi titwieled, tikber u tmut. Nitolbuk għad-dinja kollha biex is-solidarjetà bejn il-popli ma jgħixuhiex iżjed bħala wieħed mill-ħafna impenji morali, imma jiskopruha mill-ġdid bħala l-uniku imperattiv etiku li fuqu jibnu il-ħajja tal-bnedmin ma' xulxin. U l-fuqra jistgħu joqogħdu b'dinjità indaqs mal-mejda fejn ipoġġi kulħadd u l-paċi ssir il-mira ta' tħabbrik tagħna ta' kuljum. Bil-qalb ngħidulek, eżis semmija ngħidula flimkien, Santa Marija, Verġni tal-lejl. Aħna nitkarbulek biex tibqa' qribna meta jibda jafas fuqna l-uġigħ u jidħol fuqna it-tiġrib u jinstema' l-ħoss tar-riħ tal-qtieħ il-qalb u jaħkmu fuq ħajjitna is-sema sewdieni tan-nifs tqil jew il-kesħa tad-delużjonijiet jew il-ġwienaħ qalil tal-mewt. Eħlisna Marija mid-dexa tad-dlamijiet. Fis-sija tal-Karvarju tagħna, int li rajt ix-xemx tinħeba' ifrex il-man tiegħek fuqna biex infaxxati bin-nifs tiegħek inkunu kapaċi inġarbu iżjed l-istennija twila għall-ħelsien. Taffi biż-żejl tahom it-tbatija tal-morda. Imla bi preżenzi diskreti ta' ħbiberija iż-żmien qares ta' min waħdu. Marija, fil-ħġejjeġ ta' nostalġija fil-qalb tal-baħħara u offrilhom spaltek biex jistgħu imejlu rashom fuqha. Eħles minn kull deni lill-eżistana li qed jitħabtu f'artijiet imbeda u farraġ bil-leħħa qawwija ta' għajnejk Marija lil min tilef il-fiduċja fil-ħajja. Tenni mill-ġdid illum l-għanja tal-Magnificat u ħabbar il-ġustizzja kotrana lil maħqurin kollha tal-art. La titlaqniex weħedna fil-lejl tul is-salmi tal-beżaq tagħna, anzi jekk fil-waqgħat ta' dalma toqgħod ħdejna Marija u tpespsilna f'widnejna li jint ukoll Verġni tal-Avvent qed tistenna l-wasla tad-dawl, ix-xmajjar ta' dmugħ tagħna jinxfu allura fuq wiċċna u flimkien inqajmu sbieħ il-jum. Hekk ikun. U hekk eżis semmija illum nixtieq inkomplu billi nisimgħu vuċi verament ħelwa ta' Danika
Muscat li se tkanta talba lill-Madonna. U magħha hekk waqt li qed tkanta ċar ħafna flimkien magħha insaqsu lil Marija dawn il-mistoqsijiet u magħha nitolbu lil Marija tidħol għalina fil-problemi li ninsabu imdawrin bihom. Nisimgħu il-Danika tkanta talba lill-Madonna. Helwa Marija, ismani ftit, edani tolbo, u nistaqsi, għaliex il-gwere, id-batijiet, id-dinja tagħna mimlija nkwit, għaliex it-tfal fost l-imsejknin l-aktar li batu fil-waqt kull ħin nuqqas ta' ikel abbużi kbar nitolbok tneħħi minn dan l-imrar u qabħalina jidħol għalina palma mill-ibnek sabiex jifdina jipprovdi l-dawk li batu il-ġu fil-waqt li trażżal il-dawk blaru qalbħalina jidħol għalina palma mill-ibnek sabiex jifdina jipprovdi l-dawk li batu il-ġu fil-waqt li trażżal il-dawk blaru tfal jitġerrew kollha mċerċrin fil-bar tal-lejl għax imċaħdin Marija smani minn qalbi rrid miż-żejjed tiegħi nibaċċi ftit kemm hawn tfal morda fl-isptarijiet qegħdin isofru ma' żminijiet ħaddan ommijiet ressaqhom lejn ikunu waslu biex jiġu ħdejn u qabħalina jidħol għalina palma mill-ibnek sabiex jifdina jipprovdi l-dawk li batu il-ġu fil-waqt li trażżal il-dawk blaru jipprovdi l-dawk li batu il-ġu fil-waqt li trażżal il-dawk blaru nixtieq li l-lejla qabel nistrih inwassal talba biex minnu fih in-nies tad-dinja jifhmu l-xulxin u ma nibqgħux hekk mifrudin. Isimgħu eżis semmija dan il-kliem ta' tifħir lil din nomna Marija. Isem tant komuni Marija daqstant ieħor sabiħ. Tħares biss lejn x'jista' jfisser tinduna kemm tassew u kbir. F'kollox għamlek sabiħa dak li lilek riedek b'hom b'kull virtu u don marżejnek dak li lilu ħadd ma jżomm u li iva tiegħek tant ferħitu seta' jaħdem kif xtaqu. Neżal kobor, sar frott ġufek u lilek għamlek verġni u b'hom mhux tiegħu biss u għażlek imma tal-umanità. U hekk hu sar missierna u ħuna u aħna
ksibna il-libertà. X'ferħ kbir, sew, inħoss ġo fija Marija li jiena nista' ngħajjatlek mama. L-om tal-art mhijiex dejjema waqt li inti ma tmut qatt. Grazzi, kbira nixtieq ngħidlek f'ismi u f'isem kulħadd għaliex bik u permezz tiegħek aħna nistgħu insalvaw. Min naħseb ikun xieraq eżis semmija li nispiċċaw din l-iskeda tagħna u ġvera bil-kant sabiħ tal-Magnificat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Għaxu xed għajnej fuq iċ-ċokon tal-għaddejja tiegħu. Iva minn issa il-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli ħinja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Huwa wara il-qawwa tad-driegħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Lis-setana niżel minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejkni. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Nega b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieħed lill-missieriedna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi frafalla l-tettej tiegħek. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Nispiċċaw billi ngħidula Omna Marija fil-waqt li ngħidulek ittina l-barka tiegħek żomm idejk fuqna u qisna dejjem bħala uliedek. Min qalbi nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna tul din l-iskeda. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek u mal-familja tiegħek.